L-ex-kummissarju Ewropew John Dalli kellu kumpanija offshore fil-British Virgin Islands mingħajr ma qatt iddikjara fid-dikjarazzjoni tal-assi bħala membru parlamentari. Dan ħareġ minn investigazzjoni li għamel il-Konsorzju Internazzjonali tal-Ġurnalisti Investigattivi l-ICIJ fosthom it-Times of Malta. L-eżistenza tal-kumpanija Westmead Overseas Limited ħarġet mid-dokumenti ġodda imsejħa Pandora Papers li inkludu kważi 12 miljun rekord konfidenzjali li nħolqu minn 14 il-service provider minn madwar id-dinja. L-ICIJ rrapporta li Dalli uża s-servizzi tal-kumpanija legali Al-Kogal fil-Panama biex jaħbi jismu mill-kumpanija moħbija. Madankollu ismu der fuq il-reġistru tad-diretturi tal-kumpanija fl-imkien ma' żewġ persuni minn Al-Kogal. Sissa għadu mhux magħruf x'kienet l-intenzjoni tal-ħolqien tal-kumpanija.